Ara, dan l-ajruport. Hawn jaslu l-ajruplani bin-nies li jkunu se jżuru Malta. Ara, fuq dan l-ajruplan li nieżel bħalissa hemm iz-zija Mari, iz-zija ta' baba. Iz-zija Mari tgħix il-Kanada, pajjiż bogħod ħafna minn Malta. Iz-zija Mari ġejja żżur lil baba u sħabha mill-Kanada. Biex tasal Malta, iz-zija Mari tirkeb ajruplan li jitlaq mill-Kanada, jitla l-fuq fis-sema u jittir qalb is-sħab minn fuq il-baħar u minn fuq ħafna pajjiżi oħra sakemm jasal Malta. U fl-aħħar, iz-zija Mari tasal Malta. Kemm ikun hawn nies jaħdmu fl-ajruport? Min xogħlu jnaddaf l-ajruplani? Min jagħti l-fuel lill-ajruplani? U hawn min xogħlu jkun li jniżżel il-bagalji mill-ajruplan u jwassalhom sal-bini tal-ajruport minn fejn it-turisti jkunu jistgħu jiġbruhom. Ara kemm għandha bagalji magħha iz-zija Mari. Għandha bagalja kannella, waħda safra, waħda naqra iżgħar blu u bagalja kbira roża. Kif toħroġ mill-ajruport, iz-zija Mari tirkeb taksi biex twassalha sar-razzett ta' Żiżiusħabha. Kemm qed tieħu gost iz-zija Mari tara t-toroq u l-inħawi Maltin? Kemm qed jifirħu jerġgħu jiltaqgħu baba u z-zija Mari? Baba qed tgħid liż-zija Mari biex issa joqogħdu jduru madwar Malta u jgawdu l-ġranet flimkien. Iz-zija Mari malar taħtafa fil-kelma u tgħidilha li tixtieq li joħduha dawra sal-Belt. U hekk jagħmlu. Mir-razzett se mmorru l-belt, se mmorru l-belt, se mmorru l-belt. Mir-razzett se mmorru l-belt u ngħaddu mill-eliqi. Fuq tal-linja mmorru l-belt, immorru l-belt, immorru l-belt. Fuq tal-linja mmorru l-belt u nħassu lejn it-toroq. U bil-lanċa mmorru l-belt, immorru l-belt, immorru l-belt. U bil-lanċa mmorru l-belt kemm hu sabiħ il-baħar. Issa li wasalna l-belt, wasalna l-belt, wasalna l-belt. Issa li wasalna l-belt qed naraw il-funtana. Nunu qed jilgħab fil-kamra tiegħu u llum iddeċida li jilgħab b'dan is-sett ta' ferrovija tal-logħob. Nunu tajtx kemm qed jieħu gost jilgħab b'din il-ferrovija tal-logħob. Ara, din il-kabina tax-xufier tal-ferrovija. Hawn fejn ikun hemm ix-xufier tal-ferrovija. U waraw kemm għandha vaguni mqabbdin magħha din il-ferrovija. Tridx nodduhom waħda Nunu. 1, 2, 3, 4, 5. Il-ferrovija ta' Nunu għandha kabina tax-xufier u 5 vaguni koloriti: aħdar, aħmar, blu, oranġo u roża. Kemm sabiħa l-ferrovija tiegħek Nunu. Illum Żiżiusħabha għandhom logħba oħra għalikom. Se nurikom żewġ stampi u tridu tgħiduli x'hemm differenti bejn l-istampa tal-lemin u tax-xelluk. Ħanaraw x'hemm fl-ewwel stampa. Ara, din l-istampa hija taħt il-baħar. Hawn il-blat fil-qiegħ tal-baħar. Dan ngħidulu sottomarin, iġorri n-nies taħt l-ilma. Is-sottomarin li għandna f'din l-istampa għandu kulur isfar. F'din l-istampa qed naraw li minnu ħireġ bugħaddas ukoll. U f'din l-istampa jidhru żewġ ħutiet, waħda, 2 u qarnita wkoll. Issejja naraw it-tieni stampa. It-tieni stampa kważi bħala, però fiha xi ħaġa differenti. Araw tindunaw x'inhi. Ħanara, tajtu x'hemm differenti bejn l-ewwel u t-tieni stampa? Proset, ekku, fl-istampa tax-xelluk is-sottomarin għandu kulur isfar, filwaqt li fl-istampa tal-lemin is-sottomarin għandu kulur roża. Ara
Ara xi ġmiel hawn. Illum Żiżi niżlet todos fil-baħar u qed tarrex u tfittex tara xi ħlejjaq jgħixu fl-ibħra Maltin. Ara kemm hawn ħut differenti. Dan il-ħut li ġej jismu ton. Ara ġej aktar ton. U din ngħidula awrata. Hawn waħda, 2, 3, 4, 5. Żiżi rnexxilha tot 5 awratit. U wara x'hawn hawn Żiżi? Hawn qarnita ħirġa minn bejn il-blat. U taf x'hawn aktar mal-blat? Qed tarawhom dawn il-ħlejjaq bix-xewk ippuntat. Dawn tafu x'ngħidulhom? Dawn imsejħulhom rizzi. Attenta li ma jmux niggessu bajk magħhom tafx. Ara xemm għaddej minn warajk Żiżi. Immi ħelwa dik il-fekruna tal-baħar. U wara hemm iktar fkieren xkejknin għaddejjin warajha. Xi ħlewux. U din tawn x'inhi Żiżi? Din xi speċi ta' ħuta ġdida tajt. Żomm ftit, dik mhux ħuta, imma dak fl-ixkun tal-plastik. Xi ħadd traskurat iddeċieda li l-fliexkun tal-plastik jarmih fil-baħar minflok fil-landa tal-iskart riċiklabbli. Nalla sibtu Żiżi għax żgur li kien jagħmel ħsara lill-baħar u l-ħlejjaq li jgħixu fih. Żiżi qed taqbad dan il-fliexkun biex tkun tista' tarmih fil-landa tal-iskart riċiklabbli kif suppost. Importanti li l-baħar tagħna nieħdu ħsiebu u ma narmu xejn fih. Illum donnu nżilna taħt wiċċ l-ilma. Kemm hawn font, intom tafu fejn qegħdin tfal. Ara, qed tarfuh dan. Tafu x'ngħidulu? Dan ngħidulu sottomarin. U dan is-sottomarin għandu kulur aħmar. Ara min hemm fih? Kif inti Kika? Kika illum niżlet tagħmel espedizzjoni fil-qiegħ tal-oċean. Mela tlaqna, ħanaraw ma x'isse niltaqgħu. Donnom li bdew jitfaċċaw xi ħlejjaq tal-baħar hawn. Ara, din qed tarfuha. Ekku, din fekruna tal-baħar. Wara, hawn anke qarnita għaddejja. U żomm daqsxejn. Dan għaddej xi vapur jaqgħu. Le, din għaddejja balena kbira kbira kbira. Kemm kbira hux? Il-laħwa kif ħarab il-ħut. U żgur, ara x'riesaq lejna. Riesaq lejna kelb il-baħar. Bl-Ingliż ngħidulu shark u l-ħut kollu twerwer minnu. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim.